L-ammont ta' enerġija elettrika ġenerat is-sena li għaddiet mill-pannelli fotovoltaiċi li huma mqabbdin mal-grilja elettrika tal-pajjiż żdied bi 13.2% meta mqabbel mal-2021 u laħaq valur stmat ta' kważi 209 gigawatt hours. Dan tħabbar mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li nnessu li qal li fl-2022 l-istok tal-installazzjonijiet tal-pannelli f'pajjiżna kien ta' kważi 32,500. Minn dawn aktar minn 85% kienu installati f'Malta u kważi 15% f'Għawdex u Kemuna. Fl-2022 is-settur domestiku kien jirrappreżenta 93.5% tal-istok totali tal-installazzjonijiet ta' pannelli fotovoltaiċi, filwaqt li 5.7% kienu fis-settur kummerċjali u 0.8% fis-settur pubbliku. Fl-2022 il-qawwa massima tal-pannelli uriet żieda ta' 8.3% meta mqabbel mal-2021. Is-settur kummerċjali kien responsabbli għal 52% tal-kilowatt peak totali, is-settur domestiku kontribwixxa 45.6% u s-settur pubbliku 2.3%.